L-iżviluppi politiċi fl-aħħar jiem kienu dominati mid-dikjarazzjonijiet li l-backbencher nazzjonalista Franco De Bono għamel lejlet il-miliet brabta mal-proposta tiegħu li l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Interni nqasam fit-tnejn. De Bono qal jekk il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi ma kien se jżomm kelmtu u sa tmiem din is-sena ma jaqsamx dan il-Ministeru fit-tnejn huwa ma kien se jibqa' jagħti appoġġ lill-Gvern. Fil-kliem De Bono, Lorenz Gonzi għamillu dil-weda b'mod personali waqt telefonata li kellhom fit-8 Novembru. Jumej qabel jiskadi l-ultimatum tal-backbencher nazzjonalista wan jistaqsal il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg li sa qabel l-elezzjoni li għaddiet kien huwa l-Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern x'jaħseb dwar il-proposta ta' Franco De Bono. Taqbel jinqasam fit-tnejn, Ministru? Dak issa dik diskussjoni twila ħafna. Din id-dikjarazzjoni tal-Viċi Prim Ministru hija l-ewwel indikazzjoni uffiċjali li esponenti għolja tal-Gvern u tal-Partit Nazzjonalista ma jaqblux li sa tmiem din is-sena għandha tkun aċċettata t-talba ta' Franco De Bono. Skont De Bono fil-jiem li għaddew Lorenz Gonzi talbu biex jagħti iktar żmien biex ikun jista' jwettaq dak li wedu. Iżda l-backbencher nazzjonalista qed jisħaq li hemm tibdil kbir li jrid jitwettaq u li kull ġurnata li tgħaddi hija ġurnata moħħlija għaliex l-affarijiet fil-ġustizzja u l-intern tħallew jiddeġeneraw. Mhux magħruf jekk il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qabel m'għamel il-weda personali lil Franco De Bono li sa tmiem is-sena ikun qasam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ikkonsultax mal-membri tal-Kabinett tiegħu fosthom mal-Ministru attwali responsabbli mill-Ġustizzja u l-Intern Carm Mifsud Bonnici.